l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Bord ta' Evalwazzjoni maħtur mill-Ministeru għall-Politika Soċjali dwar il-proċessi tal-applikazzjonijiet għall-assistenza f'disabilità severa li allegatament ma kienux medikament eligibbli għamel 10 rakkomandazzjonijiet lill-Gvern biex isaħħaħ din is-sistema. Fis-stqarrija mill-istess Ministeru ġie ddikjarat li dawn se jkunu qed jiġu imwettqa il-koll mill-Gvern. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li saru mill-Bord immexxi mill-imħallef emeritu Antonio Mizzi flimkien mal-membri Anthony Scicluna u Raymond Muscat wara 18-il darba fejn stemmu x-xhieda uffiċjali ewlenin fih dan il-Ministeru hemm li jkun hemm mhux inqas minn 3 tobba li jiċċertifikaw lill-applikanti jekk ikun hemm bżonn jinħattru bords mediċi speċjalizzati isiru kontrolli b'saħħithom dwar il-validità taċ-ċertifikati ippreżentati. Issir reviżjoni tal-benefiċjarji kultant żmien jingħataw ir-riżorsi meħtieġa lil bordijiet mediċi biex joperaw aħjar, inkluż residenzi mal-applikanti fejn ikun hemm il-każ li jinżammu il-minuti uffiċjali ta' kull laqgħa. Tobba maħtura fil-bordijiet għandhom jiddikjaraw konflitt ta' interess. Il-unit li investiga l-abbużi fuq benefiċċji jibda jirrapporta l-uffiċċju tas-Segretarju Permanenti jitfasslu Standard Operating Procedures biex iservu tal-linji gwida. Il-Ministeru fakkar fost oħrajn li kien l-Uffiċċju tal-Prim Ministru li refera l-ewwel każ suspettus lill-Pulizija f'Novembru tal-2021 minn fejn bdew l-investigazzjonijiet, proċess li issa wasal lejn tmiemu. Fakkar ukoll li minn daw kollha nataw l-assistenza bejn l-2019 u sena l-oħra 3 minn kull 4 persuni kien ħaqhom li jieħdu tali benefiċċju u ma' każi ġenwini. Kif dejjem ingħad dawn huma ferm inqas minn dawk ikkwotati pubblikament. Intqal li 288 persuna li nqabdu jieħdu l-assistenza b'mod fraudolenti b'kollox iridu jirrifondu ftit aktar minn 5 miljun euro li minnhom diġà nġabru ftit aktar minn miljun euro. Il-Ministeru qal li l-każi kollha ta' abbuż mill-benefiċċji soċjali li nqabdu bejn l-2006 u l-2023 jgħoddu għal aktar minn 12,800 persuna bil-każi ta' bejn l-2019 u s-sena l-oħra kienu jgħoddu għal ftit aktar minn 2% minnhom.